Ix-xahar ta' Awwissu, dan kellu jkun ix-xahar li jisraq żewġ ħajjiet mill-familja Turner. Traġedja doppja għal żewġ taħwa li kellhom jgħaddu mill-istess destin kiefer li jitilfu ħajjithom fit-toroq Maltin. Kienet ħabta fl-Imġarr li l-bieraħ ħażet il-ħajja tagħhom ta' tliet tfal, Janie Turner, telfa li l-familja tagħha diġà ġarbet 24 sena ilu. Dan hekk kif oħt Janie, Carmen, tilfet ħajjitha f'qasir l-għomor fl-età ta' 17-il sena, propju f'inċident tat-traffiku fl-ewwel ta' Awwissu tal-1993, qrib l-istess triq li tilfet ħajjitha Janie. Żgur li ħadd qatt ma kellu jgħidilha li l-weġa li għexet hi meta tilfet xi ħadd tant għażiż għaliha kellha tkun l-istess weġa li qrabata jħossu għaliha. Weġa li oħt Janie li tilfet żewġ taħwa poġġiet fi kliem fuq il-profil ta' Facebook ta' Janie. Ħallejtni waħdi, tlaqtuni it-tnejn, kif se ngħix mingħajr ħuti, tħallinix waħdi oħt, x'għamilt li għajt. Kliem emozzjonanti u ta' dieqa ta' oħt li bħal donna ma tistax temmen li kellha tkun traġedja oħra li tieħu l-ħajja ta' persuna oħra li kibret u għexet magħha. Iżda din it-telfa ma kienx diffiċli biss għall-familja ta' Janie, iżda anke għall-ħbieb u persuni oħra li kienu parti mill-ħajja ta' din l-omm li għaliha kellhom biss kliem ta' tifħir. Kummenti li meta taqrahom persuna li ma kienx tafa, tifhem x'tip ta' persuna kienet u għalfejn kienu l-mijiet li kitbu dwar it-telfa tagħha. Kienu l-maġġoranza li lil Janie sejħula Anġlu għaliex f'ħajjithom ħallit vojt li qabel kien mimli b'rispett u mħabba li dejjem kienet turihom. Fost il-messaġġi kien hemm ukoll poeżija li kienu bosta li xerdu għaliex lil Janie xtaqu jgħaddula l-istess messaġġ. Bidmuħ f'għajnejja niktiblek żewġ kelmiet, kemm kont mara twajba u issa Anġlu fis-smewwiet, żomm idejk fuq familtek u fuq min tant kont ħobb, għal dejjem ġo qalbna aħna nitolbu għalik. It-3:15 tal-ħadd wara nofsinhar kien il-ħin li fih seħħet il-ħabta fit-triq ser temmiża l-Imġarr, meta Janie li kellha 45 sena ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post wara ħabta ma' karozza Mazda Demio. Hija kienet passiġġiera fil-karozza tat-tip Radua Kansil li kienet qed tinstaq mis-sieħab tagħha ta' 41 sena residenti San Pawl il-Baħar li qed issofri minn ġrieħi gravi. Inċident li kellu jħalli tant vojt fil-ħajja ta' bosta.